Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. U miegħek ukoll. Ħuti inġbarna hawnhekk biex nagħtu glorja lil Alla permezz ta' dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa. Aħna għalhekk maħluqin biex nagħtu glorja lil Alla. Ejjew imma qabel nibdew din iċ-ċelebrazzjoni naħsbu ftit fin-nuqqasijiet tagħna u naraw għalfejn maħniex inħallu biżżejjed lil Alla iħobbna kemm jixtieq. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt mirjieti. ħtijatijaj bl-akbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob il-Mazza Marja Dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolbu. U Alla ħani li tista' kollox minnek ġej l-fidili tiegħek jagħtuk servizz u taġġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkil inħaffu biex niksbu il-wedet tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, dawk li tassew għandhom iċ-ċirkonċiżjoni huma aħna li qegħdin naqdu lil Alla fl-Ispirtu u niftaħru fi Kristu Ġesu. Aħna li ma nqedux il-fiduċja tagħna fil-ġisem, għad li jien nista' nqiegħed il-fiduċja tiegħi fil-ġisem. Jekk hemm xi ħadd li għandu jqiegħed it-tama tiegħu fil-ġisem, jien għandi aktar minnu. Ta' 8 ijiem għamluli ċirkunċiżjoni. Twelid fil-poplu ta' Iżrael, mit-tribu ta' Benjamin. Ludi mill-Lut, Fariżew fl-osservanza tal-liġi. Biż-żelu li kelli ippersegwitajt il-Knisja għal dik li hi ġustizzja tal-liġi. Ħadd ma seta' jgħid xejn fija. Imma dak kollu li għalija kien qlieħ jien għaddejtu bħala telf minħabba Kristu. Jiena not kollox bħala telf ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-li naraf lil Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lil Kristu. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla.
tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Għannulu doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Faħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu l-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel, fl-ġubijiet u l-ġudizzji tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu. Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu il-mulej. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtinu mtaqlin jgħid il-mulej u jiena nserraħkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-pubblikani u l-mitinbin kienu jarsqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemmgmu jgħidu nies midimba jilqa' għandu dan u jiekol magħhom. U Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola. Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba jifraħ biha u jarfaħħa fuq spallejh, imur id-dar isejjaħandu lil-ħbiebu u lil-ġirien u jgħidilhom ifirħu miegħi għas-sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smawiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom li mhijiex sejra tixel il-mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba issejjaħanda lill-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom ifirħu miegħi għas-sibt id-drakma li kienet intilfitli. Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ħuti għażiż dal-Evanġelu jwasslilna aħbar sabiħa. U din l-aħbar hija li Alla jrid lil kulħadd isalva. U li Alla jistenna lil bniedem biex ikun jista' jersaq lejh ħalli isalvana. Niftakar darba kien hemm xi ħadd li qal imna Alla s-salvazzjoni Alla l-imbierek żammalih u ma ħallix f'idejna għax kieku probabbli kienu jsalvaw biss aħna forsi dawk ta' madwarna min ikun miżżewweġ kien kollu relazzjoni tajba mal-kunjata, il-kunjata wkoll issalva u xi nies oħrajn ta' madwaru. Imma Alla għażel lis-salvazzjoni iżomma għalih.
u joffrija lil kulħadd għax aħna il-koll uliedu. L-Evanġelju tal-lum għandna li għalkemm Alla qed joffri s-salvazzjoni tiegħu lil kulħadd, mhux kulħadd jaċċetta. Hawn min irid iħossu preferut anke fejn tidħol is-salvazzjoni ta' Alla. Għandna l-każ tal-Fariżew illi dawn ma setawx iniżluha illi l-pubblikani u l-mitinbin huma msejħin ukoll minn Alla biex isalvaw. U minħabba fekk kienu igemgmu, kienu igergru, kienu jikkritikaw, kienu jaqtaw lub l-oħrajn. U lil Ġesu ippruvaw jagħmlulu l-istess. Illi s-salvazzjoni tiegħu ma jibqax joffrija lil kulħadd, imma joffrija lil dawk illi minn għalihom kienu aħjar mill-oħrajn. U l-Evanġelju tal-lum jisaq propju fuq dan il-punt illi daqskemm aħna għandna bżonn il-maħfra ta' Alla, daqshekk ieħor irridu nkunu sensittivi għall-oħrajn li għandhom dan il-bżonn. Il-bżonn tal-maħfra ta' Alla. Sintendi, il-Fariżej li marru il-bot iktar minn hekk, mhux biss il-maħfra kienu jikkonsidraw illi kienet xi ħaġa li tolqot lilhom biss, imma ġieli laqqas kellhom is-sens ta' maħfra. Għaliex? Għax tant kienu jħossu ruhom ġusti dawn illi ħanajtek huma qaddisejn fl-art, illi ma kinux iħossu l-bżonn tal-maħfra. Għandna każ ieħor klassiku meta għandna l-istorja tal-Pubblikan u l-Fariżew illi marru jitolbu flimkien. It-tnejn suppost marru jitolbu maħfra, imma il-Fariżew tant intilef fil-ftaħir illi nesa jitlob maħfra. Mentri l-Pubblikan billi għalih il-maħfra kienet l-aktar ħaġa essenzjali beda bija u spiċċa bija. Aħna wkoll ħuti eżis fil-ħajja tagħna rridu nifhmu illi Alla jrid lil kulħadd isalva. U allura m'għandniex nikkuntentaw biss li nsalvaw aħna, imma rridu nkunu nies li ngħinu lill-oħrajn isalvaw. U ma nkunux nies illi ħanajtek neskludu lil xi ħadd għax il-ħniena tal-Alla tant hija kbira li ma tista' teskludi lil ħadd. U ma nkunux aħna lura li nagħmlu l-ostakoli lill-Alla biex jasal għand kulħadd. Imma nkunu verament mezz, nkunu verament strument biex il-ħniena tiegħu, biex il-maħfra tal-Alla l-ewwel nett tasal lilna għax aħna għandna bżonna. U meta forsi għaddilna minn moħħna li aħna xi naqra aħjar mill-oħrajn aħjar nwarbuh lem dak il-ħsieb. Imma li l-maħfra tal-Alla, l-ħniena tal-Alla tasal l-ewwel nett tagħna mingħajr ma noħolqula ostakoli u nkunu mezz u strument biex inwassluha għand l-oħrajn u għand kulħadd. Mulej nixtiequ li irresqulek it-talbiet tagħna. Dawwalna x'għandna nitolbuk u għatina ferm iżjed minn dak li aħna nitolbuk. Għamel mulej li s-salvazzjoni tagħna u tal-oħrajn tkun il-preokkupazzjoni tagħna. U mhux naħsbu biss fuq affarijiet oħrajn u ninsew f'din il-verità kbira illi inti qed issejjaħ lil kulħadd biex isalva.
Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li ma noħolqux ostakoli biex l-oħrajn jersqu lejk billi naqtawlhom qalbhom b'mod speċjali b'umiltà u biqdusija falsa. Ismana nitolbuk mulej. nitolbu kollha l-morda u nitolbu kollha l dawk li jieħdu ħsiebhom u jduru bihom. Ismana nitolbuk mulej. nitolbu għal mejtin ħutna biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Ismana nitolbuk mulej. ilqa mulej dawn it-talbiet li aħna ressaqna quddiemek u għamel li nkunu strument tal-imħabba u tal-ħniena tiegħek billi nagħmlu r-rieda tiegħek u nwasslu din ir-rieda lill-oħrajn u dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitlaq quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna il-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwaw xieraq. Sewwaw xieraq tassew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nisqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewit. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewit. Ħuti eżis probabbli dan huwa l-isbaħ mument li se jkollna matul din il-ġurnata. Għax dan il-ħobs u dan l-imbit sar jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Ejjew ħuti eżis b'sentiment ta' fidi u ringrazzjament nieħdu sem f'dan il-misteru. Qaddis tassew inti mulej, inti lajn ta' kull qdusija,
Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se ngħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej issa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli. Jiena ġej mill-parroċċja ta' Żejtun ta' Santa Katarina, nitolbu anke il-patroċinju tagħha. Nitlob ukoll illum hija l-festa ta' San Martin de Porres, nitolbuh ukoll. Bħalma nitlob ukoll l-interċessjoni ta' San George Preka u ta' Santu Rocco, tal-qaddisin kollha tiegħek li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li testa kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. It-talba li għallimna Ġesu stess u li permezz tagħha għalinna biex lill-Alla nsejħulu: missierna li inti fis-smawil, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew tamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek: inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha,
int li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu kabbar fina Mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu il-ġid imwiegħed lil min jirċevihom bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu is-Santu. Amen. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma' talb tagħna eħlesenna u iqaf magħna
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri l-inti omna, għalhekk isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Ġesu rid ikun bħalna f'kollox. Minn barra f'dak li m'għandniex inkunu. Minn barra dnub. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif issemek da fl-ard. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri l-inti omna għalhekk isma' t-talb tagħna, dak li twilet għalina rid tkun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Ġesu li jibqa' magħna u jagħtina l-għajnuna tiegħu fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Veru t-tieġ kien okkażjoni speċjali, imma kienet okkażjoni mill-ħajja ta' dawn in-nies, okkażjoni importanti. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek,
imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-inti omna lek isma tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna Talla u sejjaħ għall-indiema. Din hi l-missjoni ta' Ġesu għal kull wieħed u waħda minna. Illi aħna inħossu u ngħixu il-preżenza tas-saltna Talla u nindmu minn nuqqasijiet u dnubiet tagħna. Missierna li inti fis-smawit titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli tritint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La daħni xi tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija bi-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek, imbirkant fost nisa, imbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmek,
imbirka twoss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka twoss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima uri l-inti omna lek ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Ġesu jagħtihom dan is-sinjal biex jippreparahom għal dak kollu li kien ġej. Fosthom id-tbatija u l-mewt tiegħu. Fosthom it-twaqqif tas-saċerdozju, it-twaqqif tal-Ewkaristija. Missierna li inti fis-smawiti tħaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib bizdeħlisna mid-denja amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, imbirka int woss nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima uri l-inti omna għalhekk ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina biex ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-irwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Ġesu jibqa' magħna dejjem. Permezz ta' dan is-sagrament kbir, aħna nistgħu kontinwament inħalluh jgħix fina. Missierna li inti fis-smawiti tħaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina,
la daħalniex it-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima u l-inti omna lek isma talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna dnubietna, aħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-ruħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, sliem għalik Sultana, tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tamatana. Sliem għalik li l-kinajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-tirufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlopalina Qaddisa Malla biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawieti taqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak, imbir kant fost nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier, lill-Leben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fi slim. Amen. Litanija tal-Madonna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qat talbtana. Kristu il-qat talbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisqoq l-imħabba. Itlob għalina.
Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisok kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisok kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlob għalina. Amara tal-Spiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-immigranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn għall-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. Kenna lina. Itlob għalina għaddisom malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Krist. Netolbu. Għatilinna għaddeja tijek mulej Alla nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddet Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Martin de Porres. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Netolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb
ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla jeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem qaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.